Zaħu Maltin u għawċin għal-messaċ ieħor minn ġewwa il-Knisja River of Love Christian Fellowship. Nixtieq ngħidilkom bħala aħwa Maltin u għawċin, speċjalment dawk kollha intom tħobbu l-Mulej, minħabba żminijiet li qed ngħixu fihom inħeġġiġkom biex tieħdu bis-serjetà dan iż-żmien u titolbu u ssumu u titolbu għal pajjiżna u titolbu għal mexxejja li bħalissa qed jinsemmaw ħafna fl-news fl-aħbarijiet madwar id-dinja kollha, speċjalment bħal Putin, Donald Trump, Biden, Zelensky u l-pajjiżi kollha itolbu għalihom biex il-Mulej intervjeni għax ir-rieda tal-Alla hija li aħna ngħixu fil-paċi, fit-tranquillità, għax din hija r-rieda tal-Missier. Hekk tgħid l-ewwel Timotej kapitlu 2 vers 1 sa 5. U jekk il-poplu jaqbelu jitolbu u jfittxu wiċċ il-Mulej u jumiljaw ruħhom, Alla wedna fit-tieni Kroniki 7:14 li jisma' mis-sema. Amen. U Alla du l-Mulej u għal-istess il-bieraħ llum u għal dejjem. Waqt li intom ukoll qed issegwu dan il-messaġġ, nixtieq infakkarkom minn issa stess mill-bidu ta' dan il-messaġġ li jekk kalarit il-weekend li ġej għandna konferenza interessanti. Għandna konferenza jisimha Come Out in Jesus Name u nħeġġiġkom il-kol kollha kemm minnkom dak kollha li tisimgħu u tissegwu biex intom tkunu magħna il-weekend li ġej. L-ewwel meeting huwa il-ġimgħa fil-għaxija, fis-7 ta' filgħaxija, u mbagħad għandna s-sibt fil-10 ta' filgħodu, is-sibt fil-7 ta' filgħaxija, u mbagħad il-ħadd fil-10 ta' filgħodu, u mbagħad ukoll il-ħadd fis-6 ta' filgħaxija. Inħeġġiġkom biex tiġu tipparteċipaw u tirċievu dak li l-Mulej għandu għalikom. Issa ejja nitolbu biex nisimgħu il-kelma li l-Mulej għandu għalina l-lejla. Kulħadd jitlob miegħi Miss Qaddis, kellimni l-lejla mill-Ispirtu Qaddis tiegħek, għatini qalb għal-kelma tiegħek, għatini qalb biex nirċievi u nifhem b'revelazzjoni il-kelma tiegħek li inti għandek għalija l-lejla. Għamel Mulej dak kollu li ħanisma' biex jibqa' f'qalbi u biex ngħixu permezz tal-Ispirtu Santu biex inkompli nista' ninbidel ta' niġġedded fi xbija ta' Sidi Ġesu Kristu għal-glorja tiegħek Missier. Amen. Morru fil-ktib ta' Efesin kapitlu 6. Fil-Efesin kapitlu 6 illum huwa dan huwa t-tieni messaġġ il-ħajja mimlija bl-Ispirtu Santu jew nkella il-ħajja tal-milja tal-Ispirtu Santu. Il-ħajja tal-milja tal-Ispirtu Santu. Ġifieri dawk kollha għal dawk li huma msejħin li ovvjament li tkun Kristjan l-ewwel qabel kollox li inti msejjaħ biex tkun mimli bl-Ispirtu Santu. Mimli bl-Ispirtu Santu. Imma bl-Ingliż xi kultant iddu daqsxejn aħjar għax the life of the fullness of the Spirit. Sewwa il-milja wkoll, il-ħajja tal-milja tal-Ispirtu Santu. Mimlija u l-milja tnejluma. All right, fil-ktib ta' Efesin kapitlu 5, l-Ispirtu Santu jitkellem minn fom l-Apostlu Pawlu u jikteb hekk. Infatti, seta' kitibha għalina llum letteralment. Vers 15. Isu sewwa kif iġġibu ruħkom. Mhux bla nies bħal nies bla den, iżda bħal nies orrif. Li jgħozzu żmien għaliex ħżiena u malin il-jiem. U din hija realtà wkoll għal-jiem li qed ngħixu fiha aħna llum. Ħafna ħażen madwar id-dinja. Imma irridu noqogħdu attenti u alert u wassa biex il-ħażen ma jidħolx fil-Knisja. Il-Knisja qiegħda hawn mhux biex tixbaħ id-dinja, imma biex tkun dawl għad-dinja. Vers 17. Għalhekk dawk kollha li huma kollha ta' Kristu tkunux bla għaqal. Kelma għal wisdom, erf. Imma fitxu x'inhi r-rieda tal-Mulej. X'inhija r-rieda tal-Mulej? Bosta nies kemm darba jsaqsuni, Pastor ma nafx Alla xi jrid minni. Hawnhekk tista' tkun taf ċar Alla xi jrid minnek. Tiskrux bil-imbit. Tieħux tieħu ma tistax tisker. Nhar l-erba' tilkom kif inti paħtejx ħieles, la ġesu ħielsek, paħieles. Meta bniedem jisker, jew bniedem huwa addicted għal xi ħaġa sew droga,
sew sigaretti jew xi ħaġa oħra. Inti m'għandekx iktar fil-kontroll, xi ħaġa oħra qed jikkontrollak. U Alla Kristu lilek ħelsek biex inti tgħix liberu minn kwalinkwa kontroll tad-dinub. Mela tiskrux tgħix ħajja ikkontrollat għax tisker, da mhux għax ma tieħux daqsxejn bit, għax aħna nafu, irħilu li jiena persuna ma nħobbux l-bit imma min ħobbna għal-bit. Imma ktitu għal-bit hu bil-kontroll mal-ikel dak normali u kulturali. Imma jien personali qatt ma ħabbejt. Imma il-kwistjoni hija li inti ma tkunx ikkontrollat. Imma biex irid ikun ikkontrollat. Li fih hemm ħajja bla rażan. Meta bniedem jgħix ħajja jisker, hemm ħajja bla rażan, bla kontroll. M'għandekx iktar fil-kontroll. Iżda da li jrid Alla minnek, ara xi jrid. Imtlew bl-Ispirtu Santu. Ħafna mill-Kristjani, fl-esperjenza tiegħi fi 30 sena Kristjaneżmu, jaħduha for granted li għax jien Kristjan jew ngħid li jien Nisrani, jaħduha for granted li inti mimli bl-Ispirtu Santu. Din hija ovvjament hemm verità fiha għaliex jekk inti vera ta' Kristu, jekk inti vera ta' Kristu, ma mhux għax inti reliġjuż, u laqqas għax inti tidħol ġo xi binja, imma inti ta' Kristu. Inti ssir it-tempju tal-Ispirtu Santu. Però hemm differenza bejn bniedem ikollu l-Ispirtu Santu u bniedem li hu mimmili bl-Ispirtu Santu. Aħna, l-Iskrittura tal-limna l-Ispirtu Santu huwa omnipreżenti, jiġifieri għax huwa Alla, allura l-Ispirtu Santu huwa kullimkien. L-Ispirtu Santu miegħek dejjem sakemm inti huwa wkoll speċjalment għadek fuq din l-art, kull fejn tkun l-Ispirtu Santu qiegħed hemm ukoll. Għax huwa omnipreżenti. Imma mhux kulħadd għandu l-Ispirtu Santu, għandek l-Ispirtu Santu fik meta inti titwieled mill-ġdid. Jekk inti għadek m'intix imwieled mill-ġdid, ma jistax imexxik l-Ispirtu Santu għax inti għadek m'intix tiegħu. Titkun tiegħu billi inti titwieled mill-ġdid tara fil-Ġesu bħala s-Sit u s-Salvatur tħajtek u jrid ikun dak li jiġi imexxik bħala il-mulej, bl-Ingliż Lord. He becomes your Lord. U jsir dak li gwidak, dak li kmandak. Mbagħad hemm dak li jgħidu t-tielet esperjenza, jew it-tieni esperjenza, skont Atti wieħed, skont Ġwanni 7, Ġesu jitkellem fuq dawk li wara li twildu mill-ġdid, dawk li diġà għandhom bħal bir ġo fihom, issa hemm dawk li Alla jrid li inti tixtieq li minnek jgħaddu issa xmajjar. U meta inti tgħix ġo xmara, inti tgħix kontinwament imxarrab. U Alla xejħinna biex aħna ngħixu kontinwament imxarbin. Għax xmara kontinwament imxarrab. Ħajja kontinwa ta' milja tal-Ispirtu Santu. Imtlew bl-Ispirtu Santu. Din letteralment fisser kontinwament kunu mimlija bl-Ispirtu Santu. Hawnhekk Pawlu wkoll l-Apostlu jitkellem kif inti tista' tibqa' mimli bl-Ispirtu Santu. Għaliex bħal mettilkom il-ġimgħa l-oħra u nerġa' ngħid illum, avolja bosta minna kien hemm żmien fejn intlajna bl-Ispirtu Santu, imma ħafna minna nillikjaw. Infatti naħseb kollha kemm aħna nillikjaw. U tillikja għaliex qatt għandek ġisem, però wkoll tillikja jekk trid għaliex inti xejn ma jiġrilek kombinazzjoni. Timtela bl-Ispirtu Santu mhux awtomatiku, xi ħaġa li inti titfittex kontinwament. Li inti tillikja wkoll mhix awtomatika, tiġrilek tillikja mill-Ispirtu ġifieri ma tibqax iktar timxi fil-milja tal-Ispirtu Santu, għaliex il-ġisem jibda jieħu over. Il-ġisem mhux biss qed jitkellem affarijiet sesswali, ħafna drabi il-ġisem huwa il-moħħ li mhuwiex imġeddet. Allura tibda tagħmel pjanijiet skont il-ġisem. L-sin li għadu mhuwiex sottomess għas l-Ispirtu Santu tibda tgħid affarijiet li mhumiex tal-Ispirtu Santu. Sewwa l-aġir tiegħek, id-deċiżjoni tiegħek, meta inti ma tkunx kontinwament qed tintela bl-Ispirtu Santu, kontinwu. Aħwa din hija xi ħaġa li ħasra ħanerġa' ngħidha permettuli għax forsi mhux kulħadd semaħħa. Naf li xi kultant
كمان منكم جي تخصكم إيشكم تعيشوا روتينا أو جي خاصيتكم إيشكم تخصوا تعيشوا روتينا كلتا بس بيا ما خاصيتكم ناف إما الروتينا هي بارت من الحياة علاش في الحياة كلش روتينا قد نربط لي لنفسي عشان يكون دايما يكون أو شغلات ما يكون سمع خدي إما تيج أجريني يا روتينا ينا مور نرقد أنت تاكل أنت نغسل أنت تمر الشغل تغسل أطفال تنتعامل فاميليا روتينا continuamente روتينا و هي حية هي ستيل حية ولينا وانت نمتلاو بالإسبريتو سانتو هي ديسيزيوني لينا ريتنوه كل يوم علشان انت يا البارح سايد كنت تانت هاي سبيريتوالمنت للوم من اللي تقوم ترجع من اللي تكون هذا كام ما تقوم وترجع النقطة اللي عندك بزون ترجع تمتلها بالإسبريتو سانتو أخوة يك انت ما كونشيامنت ما تفتش اللي تمتلها بالإسبريتو سانتو automaticamente تقع في الجسم يك انت ما تفتش كونشيامنت كل يوم تمتلها بالإسبريتو سانتو automaticamente تقع في الجسم تنسيش شخاجة جرى بي آدن وإحنا اللوم متى آدم وإيفا كانوا في الجنة قبل ما دنبو الحياة المية الإسبريتو سانتو كانت النورمال تاعهم وقعوا في الذنوب وداك اللي هو نورمال تاعنا اللوم كان مش النورمال تاعهم داو عملوا زمين يعيشوا في المية الإسبريتو سانتو ما يعرفوش تفسر تعيش كنت الجسم ما يعرفوش تفسر تبزة تخص البارد يو تمرض ديك هي الحياة كل يوم اللي احنا كنا نعيشوا وبس في دقة واحدة احنا مسيحين باش نعيشوا ديك الحياة اللي الله خلق البني ادم اوت في البدو في البيانو اوريجيناتيو باش يعيش في المليا تاع البريزنسا تاع الاسبريتو سانتو الريفيرس كنا من الريفيرس جيسو جي باش يعطينا نرجع لورا داك البريفيليج ديك الاسبيرينسا اللي انا وانت نعيشوا في المليا تاع الاسبريتو سانتو مليا كل خطيت مليا اللي جاي يعمل كلمة من ملي ومتى انت شي حاجة هي مملية تفسر مش سباتيو شي حاجة أخرى متى انا وانت متى انت تزباليا بلاجير تياك بالميل تياك بالخسيب تياك بالكليم تياك انت تزباليا علاش انت ذاك الحين تمشي سكنت الجسم سكنت الجسم رابية مش رابية قديش هذا كنا مدنو بدايك داك طيب سوا كليم حزين بنتند الكريستياني ما يداوش اما نعرف لي شوط منكم تدعوا عيد لي كيف انت تيجي تعيد لي ان كريستيان لسه مش تنيلك انت منتيش كريستيان اما تحسب لي هو داك اللي الله يريد منك لي انت يقتل لك وش الرب يعيد تدعي فرصة تعيد يناف الكراوات نيد لك تشاتشاتا اما متى انت تدعي داك الاستس صلى ومولاي لي سالفك وشر الدم عليك سوا داو affarijiet li żgur m'għandhomx ikunu qatt ittollerati u moddija bħala in-normal tal-Kristjan. Ismgħu kompli jaqra xtajt l-Iskrittura. Meta jiena u inti nkunu mimlija bl-Ispirtu Santu, ara x'ħajsir komuni għalija u għalik. Tkanta. Mhux iġġiel il xaħat tikkanta, int tkanta. Naf li għanna ħafna kantanti f'River of Love. Tkanta, x'tkanta? Tkanta tifħir, klim fil-imkien salmi, innijiet u għana spirituali. Ħana milkom test, ħadd ma jħossu ħażin għax mhux biex tikkondonnak u jekk m'intix tagħmilha m'intix tagħmel dnub, imma għandek xi ħaġa li tista' tgħinek li m'intix tutilizza. Kama minnkom, onestament, għidu li onestament, kull filgħodu kif tqum, l-ewwel ħaġa ma tagħmel tibda tirringrazzja u taħħar l-ewwel idejk. ħadd ma tikdeb, olli idejkom ħanara.
Wow, glorja l-mulej. That is good number. Sal dawk li intom mollejtu ċidejkom, it's okay, minn tiġa tidneb, imma utilizzadi. Utilizza li inti kif tqum, tibda tfaħħar mulej mal-ewwel. Tibda tirringrazzjah il-mulej mal-ewwel. Ħalli inti you set the tone for the day, tissettja d-triq tiegħek għaliex mal-ewwel inti kif tqum. Tibda tara s-social media, jċempululek, tintaqa' fi-triq, tissuq fi-triq. Il-kontrarju jiġu kollu kontra tiegħek. Imma jekk inti tgħix mimli bl-Ispiritu Santu, kif tkellimna l-ġimgħa l-oħra u nerġa' ngħidilkom tiħħendilja l-affarijiet totalment differenti. Ħanejdilkom aħwa. Ġieli smajtu għall-espressjoni għax ix-xitan saraq lil paċi? Jew xi ħadd saraq lil paċi? Ħanejdilkom aħwa. Ħadd ma jsaqlek il-paċi, inti tkun tajtielu fuq platt. Ħadd ma jisraqlek il-paċi. Int tkun tajtielu volontarjament. Imma forsi dejli għax tella ħomli u għax tella tomli. U int x'għamilt kif reġixxejt? Fil-ġisem. U għajt għan-nażba tad-demonju. Tlift il-paċi tiegħek. Bdejt tħossok ħażin, ikkundannat. Salla ma jikkundannakx, jikkonvinċik iva, ma Alla ma jikkundannakx. Bħala ibnu ma jikkundannakx. Għal dawk li reġetaw il-Kristu, il-kondanna għedha fuq rasa kontinwament. Issa, imma jekk inti jibben Alla, bint Alla, u inti tħossok issa convicted imma tajjeb. Convicted tajjeb li tkun convinced tajjeb. Għażak huwa x-xogħol tal-Ispiritu Santu jikkonvinċik, jibda jurik fejn inti tiżbalja. Imma once li inti vera mimli bl-Ispiritu Santu, illum inti għandek xi ħadd akbar jammar fik li qed jgħinek li inti tista' tgħix fil-kontroll totali fuq id-dnub, fuq daw it-tentazzjonijiet. Naqgħu iva, imma ma tistax taqa' kuljum ta'. Nisbaljaw iva, ma tistax isbalja kuljum il-ħin kollu. Allura inti jekk ħanamlu ratio. Ħanamlu mod inti għandek din l-istess tentazzjoni f'ġimgħa 10 darbiet. Jekk inti qed taqal 10 darbiet inti minti tagħmel l-ebda tip ta' kontroll fuq dan id-dnub. Fuq din id-dnub tal-ġisem. Sewwa. Imma jekk inti tgħix mimli bl-Ispiritu Santu, forsi minn 10 taqa' darba. Issa jiena nemmen ukoll tista' minn 10 ma taqa' 10 darba. Sewwa. Imma ejja nkunu għax forsi inti tiġi ma tgħid il-lissra Alla jbierek ma nibt imkien għalmenu tkun ħanidu nkunu ċarna d-nibda ximkien. Daġab li inti tinsiex li hemm id-dnub ta' omissjoni u anka kommissjoni. Xi kultant aħna nidimbu, anka d-dnub tal-ignoranza jgħidulu, id-dnub li inti ma tafx li inti dnibt. Ma tafx li inti dnibt. Issa nirringrazzaw il-Alla li Ġesu Kristu d-dem tiegħu jaħsel id-dnub sew dak li taf bih u sew dak li ma tafx bih. Sewwa, imma mhux ħajkollok conviction jekk inti laqqas taf id-dnibt. Għax inti dik jgħidu l-dnub tal-ignoranza. Alla xorta jara dnub, imma xorta jaħfirulek, għax inti mintix aware. Sewwa, u iktar ma titgħallem il-kelma, iktar ma tersaq mal-mulej, iktar qattaħim mal-mulej, titlob bil-lingwi. Aħwa, jiddispjaċini ngħidlek b'dispjaċir kbir, il-maġġoranza tal-Kristjani ma jitulizzawx dan id-don. Fl-ewwel Korintin kapitlu 14. Tgħidlek li din meta titkellem bil-lingwi, ħana jekk tagħmel xi darba. Qed ngħidha biex għall-eżempju għax infatti fil-vera sens ma tagħmelix ħa ngħidlek. Imma ara jnexxilek x'tida jew titlob intanks fl-istess ħin. Issa aħseb wara meta xi ħadd jidaj balla u jew b'Marija u Msina Ġesu Kristu u għaw Maltin iwerru ruk iwerċuk, jidaw bil-Awkaristija. Mbagħad minn fuq jgħidu lek intom tagħmlu bl-Awkaristija. Għal dawk li intom għadkom ma smajtux ma tqajtux magħna nemmnu bl-Awkaristija ħafna. U żgur mhux ħa nidaw bl-Awkaristija. Bħadd infatti u b'xejn. Aħseb wara balla, b'Msina Ġesu Marija jew bħadd. Laqqas bil-Prim Ministru u l-President u l-Oppożizzjoni bħadd. Ma tistax tidej. Għax daw għadnub.
Imma l-bnidem li huwa mim l-Ispiritu Santu, daw l-affarijiet idejquh. Jekk inti tħossok qed tagħmel xi dnub u mhux qed idejqek, il-lejk jgħid ħafna. Il-lejk jgħid serjament. Jekk inti qed tiżbalja x'imkien u tgħid imma jiena mhux qed inħossni qed nagħmel żball, il-lejk jgħid ħafna sabiħ ta'. Eżatt, żvojt jgħid. Tifhmu? Mela, ħankomplu. Efesin 4, vers 19. Mela kantaw flimkien salminijiet u għana spirituali, kantaw għannu minn qalbkom lil-mulej. Roddu dejjem ħajr għal kollox. Roddu dejjem ħajr. Jina u intim sejħin biex nejxu, ismawni, il-bniedem mimli jgħix fil-milja tal-Ispiritu Santu, tinnotu huwa bniedem grat. Grateful. Taf kemm nieħdu lil xulxin for granted? ħafna. Irġiel. Ħanibda minni. Kemm il-darba ħadd tirra l-mara tiegħek for granted? Illum kont nitkellem ma' wieħed mit-tfal. Navin. Għalli naħdem 6 ijiem fil-ġimgħa bħalissa, għalli niġi mid-dar, għalli nkun għajjin mejjet u rrid insajjer u rrid innaddaf. Ingrazzja l-Alla għall-mara tiegħi, għall-minn meta niġi d-dar, ma rridx noqgħod innaddaf u nsajjer għax konna tfetu sajra di. Grazzi, bebe. Issa, uj, intom min-nisa. Li minna li kom li tistaw teħxu minn zewġek, minn raġel. Kemm il-darba, kemm kull jum tirringrazzja l-raġel għal xi ħaġa? Kemm il-darba, kemm kull jum meta l-mara sajjarlek jew tiftessilek il-ħwejjeġ u taddihomlok u tgħidilha grazzi, napprezza? Il-laħwa. Ħalli għax qed nagħmel qed nara ħafna koppjiet ikunu nervużi bħalissa f'daqqa waħda. Kemm hawn minnkom tgħidu grazzi lill-mulej li għandek knisja f'binja fejn tista' tiġi tattendi bl-air conditions, bis-seats komdi bil-fom biex ma tweġġax il-patata. Sewwa, bil-kafetierja, bil-greeter, bil-asher, bil-passer gostus. Taf kemm hawn passer skoroħ? Mhux Malta, mhux Malta. Malta kollha Halloween. Isma' ħanejlek, intom tgħidu għall-pastor. Taf kemm hawn knejjes il-pastor qatt ma jarawh. Ħlief meta jipridka fuq il-pulpitu ta' żejk. Issa qed ngħidulkom dan. Taf kemm hawn knejjes barra Malta speċjalment ikunu kbar ta' ċertu sajż, il-pastor m'intix ħadarah, jidħol fuq il-pulpitu, jagħti il-kelma u jitlaq il-barra. Pija mbagħad il-kompliment mhux qed ngħidilkom li bil-fors huwa ħażin, imma fis-sens intom għalmenu miegħi tistgħu tgħidu kelma, naf li xogħod minnkom xi kultant tiġi tgħiduni u naqtalkom f'nofs is-sentenza. Imma għalmenu ngħidilkom ismek tridu nintaqgħu naħdu kafè u nagħmilha ma' ħafna minnkom sewwa u nitkellmu. Imma ħafna pastors barra Malta, speċjalment barra Malta, meta hemm knejjes kbar, m'għandhomx ċans jintaqgħu mar-rajja. Infatti ħafna mill-knejjes tal-Amerika li huma kbar, il-pastor qatt ma jintaqgħu miegħu. Qatt ma jintaqgħu miegħu. Jintaqgħu forsi ma' jinnaf jew l-elders jew il-pastors li jkunu taħt il-senior pastor. Sewwa, jiena pereżempju l-knisja li kont immu, il-pastor li kien the senior pastor qatt ma qal li ejja noħdu kafè. Mhux għax ma kienx affordjan, nista' nassigurakom. Imma m'għandux ħin joqgħod jintaqgħu
m'għandnax biex jħuna kafe, issa ngrazzja Alla kellhom hemm pastor soħra taħtu u ġieli morna niklu flimkien. U hija privileġġju dak imbagħad jaħdmu daqsxejn differenti, ovvjament hemm ħabba sa knisja. Imma jiġifieri dan huwa privileġġ li huwa għalik. Il-fatt li inti tista' tiġi hawn wara tgħid issa nirrelaxja, nintaqa' mal-aħwa, nieħdu kafè flimkien, nieħdu sandwich flimkien. Kemm tirringrazzja l-Alla ta' dawn l-affarijiet? Il-fatt li aħna għandna ningrazzjaw l-Alla teams li jaħdmu jieħdu ħsieb it-tfal tagħkom, jaħduhom jgħallmuhom il-kelma, li għandna ushers. Gustużi, ara xi ġmien. Jisom modelli, me. Mhux il-passer biss, gustuż anke l-ushers. Għandek minn fejn tażel. Għandna greeters. Għandna greeters bih. Hey, it helps, ta' Amen. Għandna il-xogħol tal-medja, taf kemm jagħmlu xogħol tal-medja? Jihvidjaw, jirrekordjaw wix għandu fuq Facebook, YouTube, jeditja. Taf kemm xogħol dak, taf kemm fih xogħol. Għandna praise and worship team. Il-praise and worship tafu li intom hawn dawk li jiġu hawnhekk fis-satej biex lilkom jaqdukom u jtukom l-aħjar servizz. Vera għalmu lej, imma lilkom intom qed tgawduh. Tifhmu? U hekk għandna nkunu f'kollox, imma almenu kun grat. Brother, fora kafeterja, grazzi tal-li taqdini, grazzi tal-li tad-daft, grazzi tal-mużika, grazzi tal-li tkom barka. Kun bniedem mimli bil-Spiritu Santu u bniedem grat. Bniedem li jillikja ħafna l-Spiritu Santu u bniedem dejjem gerger. Dejjem gerger. Inti issiblek nifsek regolarment grat jew iktar regolarment dgerger. Roddu ħajr dejjem lill-Alla f'kollox. F'isem Ġesu Kristu. Il-messaġġ li bdejt l-ewwel wieħed spiċċajna bl-Atti tal-Apostli kapitlu 7. Ħammorru fuq illum. Morru hemmhekk. L-ewwel net morru fi ktieb ta' Atti kapitlu 6 il-kapitlu ta' qabel. Vers wieħed isimgħuha. Meta dan huwa prinċipju jekk qed tieħdu xi noti jiktbuha. Meta jiena u inti ngħixu ħajja mimlija bl-Ispiritu Santu, inkunu ta' barka għal ħadd ieħor. Tkun ta' barka għal ħadd ieħor. Tippretendix perfezzjoni, imma almenu il-bniedem mimli bl-Ispiritu Santu jgħix fil-milja tal-Ispiritu Santu bħalma rajna l-ġimgħa l-oħra huwa moħħu ħsibietu kif mhux biss kif jogħġob l-Alla, imma biex ikun ta' barka għal dawk ta' madwaru. Dawk li jiġu jnatfu għaw, dawk li jiġu għod jagħmlu il-vakum ta' daw it-twaper. Taf kemm hawn xi aħwa. U ħafna minnkom nixtieq ngħidilkom, imbedbżilkom daqsxejn widnejkom, Spiritu Santu ġebbidil waħda l-dak, dik. Li ilkom ta' hawnhekk f'din ix-xirka, ilkom parti minn il-familja u żero tagħmlu għal-mulej. Ma tagħmlu xejn żero. Fis-saltna tal-Alla kulħadd jaqdi. Anke xi ħaġa żgħira, maqdi. Għaqdi anke xi ħaġa żgħira. Maqdi. Għax meta inti tkun grat, tixtieq tirritorna barka. Jiena u inti msejħin biex inkunu barka. Alleluja. Grazzi mulej. Ħafna drabi in-nies tal-Alla aħna naħduhom ħafna for granted. Ħanirkom xi ħaġa ħwa. Kemm minnkom ġieli ħadtu xi mediċina u ma qablitx magħkom li tilkom xi ħaġa ħażin. Holiday. ħafna minnkom. U meta jarak tabib u nirringrazzja l-Alla t-tobba u għal dawk fil-xogħol tal-mediċina. Imma taf kemm iweġġgħu nies ukoll b'xogħolhom dawk, mhux għax irid iweġġagħhom, imma iweġġgħu taf li l-mediċina li jipprovdilek il-bniedem tal-Alla qatt ma tweġġek. Qatt ma fiha side effects. Kemm napprezzawhom in-nies tal-Alla li jsewna l-kelma?
mhux jiena biss qed ngħid. Għan-nies talla li jaqduna. Aħna naqdu lin-nies talla. Aħna naqdu lil xulxin. Tabib napprezzawh u hekk għandek tagħmel avolja ma jagħmel xejn karità, kollox bil-flus jagħmel. Sewwa, avukat, speċjalment ikunu talla. Oħtok, hawnhekk hawn nies li jgħinukom. Meta il-mara tiegħi hija psikologa, xogħolha huwa psikologa. Meta bniedem kun mimli bl-Ispiritu Santu, jiena u inti napprezzaw. Mhux ngħid, kemm qed iżommli. Jora minn għalija jgħidem ħadem, mhux għall-mara tiegħi ngħid, għax hawnhekk għandna avukati, hawn nies li jagħtu servizz fil-professjoni tagħhom, il-Bibja tgħidlek, birek il-min u ħlasu, birku. Għal-pastor ma tista' qatt tħallasni biżżejjed. Tista' tberikni, ma tista' qatt tħallasni. Għan-nies li jagħtikom servizz birkuhom. Ħalli qalbek tibqa' sew quddiem Alla. Għan-nies li huma mimlija bl-Ispiritu Santu. Dat ngħidu mod ġenerali għax hawnhekk hawn nies jagħtu servizz. Bħalma għandna avukata, apparti l-mara tiegħi psikologa, għandna hawn nies li jagħmlu pereżempju bħal tibit, jagħmlu l-plumbing, jagħmlu d-dawl. Jagħtu servizz lin-nies tar-River of Love stess. U inti tgħid forsi u hija dak Kristjan ma lab xejn. Dil-mentalità tinqeret, Le, isma' jiena noffrilek li nħallsek minn qalbi. U nħallsek ta' xogħolok. Għaliex bniedem mimli bl-Ispiritu Santu, inti taħseb li kull Ġesu jgħidlek għax in Kristjan mela għalija b'xejn ħadamlu. Taf li anke Alla jħallas il-poplu tiegħu? Inti tkun taf li Alla jħallas il-pastors? Taf li Alla fil-Bibja krea sistema kif il-poplu tiegħu in-nies tiegħu jitħallsu? Are you aware or you're not aware? Speċjalment meta jkun hemm xi ħadd jgħid għax da kull ma jagħmel għall-flus. Alla ħares kull ma nagħmelhom il-flus. Imma Alla għandu sistema fil-Bibja kif in-nies tiegħu u r-rajja tiegħu jitħallsu. U meta ngħidu jitħallsu, mhux il-kelma jitħallsu ddejjaqni assaġġ. X'inti bniedem tella qatt, anke jekk huwa bniedem tella tabib jew bniedem tella avukat, ma tista' qatt bih għax dak huwa bniedem dak li għandu l-biża' Alla. Dak qed jagħtik l-aħjar servizz. Dak qed jagħtik l-aħjar servizz. Għall-bniedem speċjalment li għandu vera qalbu għal mulej. Amen aħwa? Issa jekk inti xi ħadd jinnaf forsi ma taffordjax, almenu komunika. Ngħid isma' ma naffordjax skużani u forsi dak li jkun jista' joffrilek jew preżinqas jew b'xejn. Imma mhux jiena u inti nkunu minn quddiem nippretendi b'xejn. Speċjalment meta niġi mogħti servizz. Qed tifhmu aħwa? Xejn l-Iskrittura. Il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Amen. Thank you, Lord. Mela, Atti tal-Apostli 6, vers 1, ismawa. F'dawk il-jiem, l-att tad-disċipli kienu qiegħed jiżdied. Għalhekk sar xi gergir mill-Lut, Griegi kontra l-Lut. Għax derilhom li ma kienx hemm min jieħu ħsieb ir-romol tagħhom fil-ministeru ta' kuljum. Għalhekk itnassejħu l-ġemma tad-disċipli u qalulhom mhuwiex sewwa li aħna nħallu l-kelma tal-Alla biex naqdu fil-imwejjed mela aħwa ħudu ħsieb u għażlu minn fostkom 7 irġiel li għandhom isem tajjeb araw x'għażlu. 7 irġiel mimlija bl-Ispiritu Santu u bil-erf. Min jaf kif kienu jafu li huma mimlija bl-Ispiritu Santu? Min jaf kif inkun naf jiena li inti mimli bl-Ispiritu Santu? X'inhu l-frott ta' raġel mimli u mara mimlija bl-Ispiritu Santu? Mhux għax titkellem bil-lingwi, dak huwa don. Dak inti tista' tkun karnali u xorta jkollok. Titkellem bil-lingwi tajjeb u tħeġġu li timtlew tiġu mamda bl-Ispiritu Santu u titkellmu bil-lingwi. Pawlu qal nixtieq li l-kol kemm minnkom titkellmu bil-lingwi, la qal li jixtieq li kulħadd, bella kulħadd jista' jkollu żgur. Imma apparti minn hekk, aħna mhux qed nitkellmu fuq dawk id-doni, illum qed nitkellmu fuq il-ħajja tal-milja tal-Ispiritu Santu. Daw is-seba' li ġew magħżula, fuq liema kriterji ġew magħżula.
U li allora daw mimlija bl-Ispirtu Santu. Kif? Rawa mill-Iskrittura għandek ta' indikazzjonijiet, arawa. Mela, għallu mek, l-aħwa, ħudu ħsib u għazlu minn fostkom 7 irġiet li għandhom isem tajjeb. 7 irġiet li għandhom isem tajjeb. ċiġviri isem tajjeb? Ġviri daw għandhom reputazzjoni tajba fil-Knisja. Għaliex xogħolhom tiġa x'jagħmlu? Jaqdu mill-qalb, jaqdu minn gergir, jaqdu minn qalbhom, jaqdu jifaħru l-Alla, jingrazzjaw l-Alla. Ħanirkom aħwa. Naf li diġà u ħanerġa' ngħidilkom. Bniedem vera, mimli bl-Ispirtu Santu ma jgergirx. U hawnhekk naf li ċċellenġajtu x'mata minnkom. Eżis nisa tal-mulej. Ftakkar jekk inti tgerger wara kontra żewġek, int għażiltu dak. Ħadd ma sforzak biex tieħdu, anzi inti rittu għad kosta kollox. Għawil xi ħud nixtieq ngħidilhom ħaqek għax kont imwissija. Ħaqek għax kont imwissi. Melissa, enjoy the pie. Taf kemm hawn Kristjani li kienu mwissa ma mwissija ma xorta riduh jew riduha. Illum il-ġurnata jixtiequ li semgħu jew minni jew minn raġel talla li ġew missa minnu. Issa għandek missjoni ta' talb. You have a lifetime project of prayer. X'issa fi Kristu ma tistax titilqu u laqqas tista' titlaqa. Tiżżewweġ because love is blind. You get married, jinfetħulek berra. U tibda titlob in tongues. Xandara li jassubrakata. Horri da makajja la tasa. O braħasakata. Xindalu bossutek. Pray, baby, pray. ħanejt xi ħaġa. ħanirfesna akallijiet il-lejla. Il-pediatrician ħajmur tajjeb. The man that you got and the woman that you got is what you deserve. That's a tough thing to swallow. You can solve it. Be filled with the Holy Spirit. Tista' solvija kun kontinwament mimli bil-milja tal-Ispiritu Santu. U tiċċassa mbagħad kemm tibda timmatura bħala Kristjan. Halleluja. Mela daw għażlu daw l-irġiel għaliex kienu jarawhom kif jaqdu għax inti l-kelma djaknu tfisser għaddej tafu, servant. Kien għaddej imma kienu jafu li ma' l-Ispiritu Santu kellhom l-erf. Hawn nies li jitkellmu bil-lingwi imma m'għandhomx erf. Id-deċiżjonijiet li għamlu tinnota li dawn m'għandhomx erf. U għalkemm għandhom id-doni ma mhumiex mimlija fil-milja tal-Ispiritu Santu.
ونخلوا للدين الهدمة في ديهم واحنا نخلوا روحنا على الطلب والبنستيرو الكلمة dan il-klim moġob il-ġama kollha u għażlu Stefnu bniedem mimli bil-fidi u bl-Ispiritu Santu. Bniedem mimli bil-fidi u bl-Ispiritu Santu. Issa ħammorru fil-ktieb ta' Atti kapitlu 7. Fil-ktieb ta' Atti 6 vers 7 tgħidlek li l-kelma talla kienet tinxtered dejjem aktar, l-att tad-dixxipli kien jiżdied ħafna f'Ġerusalemm u kotra kbira ta' qassisin bdew joqogħdu għal fidi. Atti 7. Darba l-oħra spiċċajna bija, ma ħaniftaħ daqs iktar illum bija. Hawnhekk għandna l-istorja ta' Stefnu fej kienet ixandar quddiem ir-reliġjużi lut u l-Iskrittura tgħidlek li daw bdew jeżżu sninhom u jirrabjaw għalih u jalqu widnejhom u ma rridux jisimgħu iktar. Ismgħu ħalli nomodu daqsxejn iktar illum di. Vers 54. Meta ir-reliġjużi semaw dan li beda jipridka Stefnu, ħassew klimu jinfdilhom qalbhom u bdew jazzu sninhom kontra tiegħu. Imma hu kemm diffiċli di? Mimli bl-Ispiritu Santu u bajneħ fis-sema. Mimli bl-Ispiritu Santu u għajneħ fuq is-sema. Ra il-glorja ta' Alla u lil-Ġesu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Qabel ma nkompli morru Kolossin 3. Kolossin 3. Ara xi ngħid vers wieħed. Jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjeġ tas-sema. Fej Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Din mhix teorija, din Stefnu ra. Din Stefnu għajnejh infetħulu u radi. Għaliex? Għaliex bħalma tgħidlek l-Iskrittura da kien mimli raġel mimli bl-Ispiritu Santu. U number 2, ħsibijietu kienu fl-affarijiet tas-sema. Ħsibijietu kienu fuq affarijiet tal-Alla. Ħsibijietu huwa li joġob il-Alla. L-ambizzjoni tiegħu bħalma jgħid Pawlu hija li joġob il-Alla sew f'dan ġisem u sew barra minn dan ġisem. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema mhux f'dawk tal-art. Għax intom mittu imma ħajjitkom hija moħbija flimkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru flimkien miegħu fil-glorja. Atti 7, vers 55. Mela daw issa reliġjużi qed iħarsu lejn Stefnu, jridu joqtluh, jirrabjaw korla kbira diabolika, imma hu mimli bl-Ispiritu Santu u bajnejh fis-sema. Bniedem mimli u qed jgħix fil-milja tal-Ispiritu Santu huwa bniedem ħsibietu f'affarijiet tal-Alla. Ħsibietu affarijiet tas-sema. Mhux l-ewwel darba tisma' nies jgħidu għax da moħħu fl-arja jew moħħa fl-arja. Jew nkella da bl-Ingliż jgħidu hekk ara. He is so heavenly minded that he is no earthly good. Actually, il-verità hija, in order to be any earthly good, you have to be heavenly minded.
biex inti tkun ta' xi tip ta' ġid għal din l-art, trid tkun moħħok fis-affarijiet ta' smawiet, affarijiet ta' Kristu, affarijiet li qegħdin hemm fuq fi Kristu, li inti qegħdin fik illum, imma Alla jimmanifesta dak li hemm fis-sema permezz tiegħek għax inti ċittadin tas-sema. Jiena u inti ċittadini tas-sema aħwa. ċittadini tal-Izrael, mhux ta' Izrael, ċittadini ta' Ġerusalem tas-sema. Of the heavenly Jerusalem. Our citizenship is up there, but we are living and manifesting it down here. Et nejxu għaw nimmanifestaw għawnek fuq din l-art. 55. Immu, mim li b-Spiritu Santu bajneħ fis-sema, ra il-glorja tal-la. Ra il-glorja tal-la. ċaħġa oħra. Meta jina u inti nejxu mimlija u fil-milja tal-Spiritu Santu naraw il-glorja tal-la. U l-Ġesu qiegħed fuq il-lemin tal-la. U qal, ara qiegħed nara s-sema miftuħ u l-bin il-bniedem fil-lemin tal-la. U huma nfexxew jgħidu kemm jifilħu u jsoddu widnejhom imbagħad intefgħu fuq kull il-koll f'daqqa. Kaxkruh il-barra mill-belt u qabdu jħaġruh. Ix-xjuda għedu ħwejjiġhom f'riġlej żagħżugħ jismu Sawl. L-Stifnu qabdu jħaġruh huwa u jitlob u jgħid. Iżmgħu daħnejlek biex inti tkun kapaċi. Tajt dal-kliem. Ara kemm il-sema u l-ġenna r-realtà ta' Kristu tkun ħafna iktar reali għalik minn dak li huwa temporanju ta' din l-art. Waqt li kienu jħarġruh, dan kien qed jitlob għalihom. U beda jgħid mulej Ġesu, il-qarruħ tiegħi. Imbagħad niżel għall-kubtejħ u għajjad bleħinoli. Mulej toddulhomx dan id-dnub. U kif għalhekk miet. Fil-ktib ta' Luqa 23 vers 34, Stifnu għamel eżattament dak li għamel Ġesu. Waqt li kienu qed jisalbuh, waqt li kienu qed jgħajruh, waqt li kienu qed jakkużaw, Ġesu għalhekk missier aħfrilhom għax ma jafux x'inhuma jagħmlu. Ma jafux x'inhuma jagħmlu. Xi tfisser aħna ħafna drabi meta jiena u inti naqraw il-Bibja ninsew li l-Bibja hija ktib ludi. Inkitbet minn nies lud u nkitbet għal nies b'mentalità ludija. Allura ħafna mill-iskritturi ma noħdux is-sugu sħiħ tagħhom. Hemm ħafna xi tgħallem dan. Jiġifieri ma ħanilkom xi ħaġa llum żgħira jien. Fil-ktib ta' Iżajija u fil-ktib ta' Salmi, ara xi tajt l-iskrittura. Fil-ktib ta' Salmi 68 vers 1-2. Salmi 68 vers 1-2. E huma Alla Sena ftit, x'inhi hija r-raġuni semmejni ftit il-ġimgħa l-oħra nkompli llum. X'inhi hija r-raġuni li Ġesu għam? Li der Ġesu għam minn flok bil-qeda fuq it-tron għandha sinifikat powerful. Il-ġimgħa l-oħra għandna aħna jedna għaliex dak il-ħin Ġesu ral xi ħadd li għex fil-milja tal-Ispiritu Santu bħalu. Fuq l-istess livell tiegħu. Xi ħadd li kien bħalu. Ġesu għam għaliex Stifnu sal-aħħar irnexxielu jgħix mimli bil-Ispiritu Santu u l-ġebel li bdew għabdulu ma rnexxilhomx jaqlawlu l-attenzjoni tiegħu minn fuq Kristu. Ġesu Kristu għam għaliex bħala re, meta re iqum għal daw ir-raġunijiet. Number 1, iqum meta re ieħor jidħol ħdeħ. Hemmhekk biss iqum re. Ġifieri, dak il-ħin li Stifnu
kienet tmut u r-ruħ kienet ħatiġi trasferita, dak il-ħin il-Bibja tgħidlek Stefnu ra l-sema tinfetaħ u Ġesu bil-wifqa qed jistennih ġej. L-unika darba li r-re kien iqum f'dan il-każ huwa meta xi ħadd li jidħol fil-kort tiegħu, fil-bitħa tiegħu, fil-post tiegħu huwa jekk ieħor tal-istess kalibru level tiegħu jidħol ħdejh. Pija kulħadd irid imil u kulħadd u jpoġġi bil-qiegħda u kulħadd imil. L-unika darba r-re kien iqum hija meta xi ħadd tal-istess kalibru tiegħu iqum. Ġesu qam għax ra lil Stefnu mimli bl-Ispiritu Santu waqt li l-istess waqt li qed iħaġġruh u jippersegutaw qed jitlob għall-edewa tiegħu. Però ħaġa oħra, number 2. Dimettilkom xil-ġimgħa l-oħra għandilkom issa. Fl-Iskrittura sew fis-Salmi u sew fil-Ktieb ta' Eżajija. Fis-Salmi 101 110 vers 1. Morru hemmhekk. Salmi 110. Psalm 110. 110. Vers 1. Bil-Malti ma tinstemax m'għandix istess sinifika, mhux istess. Hawnhekk tgħidlek oqgħod fuq l-elementi. Il-kelma tal-mulej lil Sidi. Oqgħod fuq l-elementi. Saman qiegħed l-edewwa tiegħek mirfes taħt riġlejk. Bil-Ingliż jgħidlek isimgħuha. The Lord said unto my Lord, sit thou at my right hand until I make thine enemies thy footstool. Poġġi, oqgħod bil-qiegħda sakemm jiena nagħmel l-edewa tiegħek il-mirfes tiegħek. Issa fis-Salmi għaliex x'ġara. Fis-Salmi 68 vers 2 nara x'dejt bl-Ingliż. Psalm 68. Salmi 68. Ara x'dejt bil-Malti jerġa'. Iqum Alla li jixxerdu l-edewwa tiegħu jaħarbu minn qudiemu dawk li joboduh. Mela meta naraw il-Ġesu Kristu qam għal żewġ raġunijiet. Qam biex jirċievi l xi ħadd tal-istess kalibru tiegħu u qam ifisser ħanaddi ġudizzju kontra dawk li qed jiġu kontra tiegħek. Meta jiena u inti li tolbu għall-edewa tiegħek, tiegħi u tiegħek, dawk li jagħmlulek id-deni, dawk li jagħmlulek il-ħsara, u minflok inti tagħmel vendikazzjoni, Alla jgħidlek li int poġġi bil-qiegħda. Ħanqum jien. Jekk inqum jien, Alla jpoġġi bil-qiegħda. Jekk inpoġġi jien, int ibni poġġi. Ħanqum jien. U jekk iqum Alla għalik l-edewa ma jibqgħux jinstema aktar ħosshom. Fil-ħajja tiegħek bħal kull wieħed minna ħajkonna opportunità fejn ħajamlulek id-deni, ħajamlulek il-ħsara, joboduk. Qabli ħassib min jobodok laqqas jaf għal xiex jobodok imma l-fatt li inta Kristu għandek id-DNA tal-Alla fik. Joboduk u jagħmlulek il-ħsara. U ħajkollok tentazzjoni u minn lat naturali u minn lat tad-dinja ħajkollok raġun. Imma jekk inti tagħżel poġġi bil-qiegħda, Alla jqum għalik. Jiena reċenti kelli opportunità. U bdejt intella u nniżel tgħid nikteb xi ħaġa u nikteb għax għandi ħafna x'nista' ngħid. Għandi ħafna x'nista' ngħid. U noħroġ il-ħmieġ u l-gideb ta' korruzzjoni li jeżisti f'Malta, inkluż fil-qrati ta' Malta, u nħoss il-mulej jisu ma jridniex nikteb xejn. Poġġi bil-qiegħda tgħid xejn. Issa poġġejt int, ħanqum jien.
x'ġara minn daw in-nies kollha li ġew kontra Kristu. Sparixxew. Alla erdilhom it-tempju. Għax Alla l-inġustizzja jabborrija. Jabborrija. Dak tfisser li Ġesu qam għal Stefnu. Stefnu ibni appoġġi. Ħanqum jien. Għax dak il-ħażen, dak l-inġustizzja li jagħmlu miegħek, ħalli f'idejja. Ħaniddilja magħhom jien. U llum jiena u inti ħajkonna opportunità biex jiena u inti forsi nagħmlu nirrispondu. U mhux qed ngħidlek li forsi xi kultant ħajkollok tirrispondi. U ma tagħmel xejn kontra Alla li ma tirrispondix. Għax jekk inti tkun ġust u veritier għandek kull dritt li tagħmlu. Ma xi kultant Alla jgħidlek id-dritt tiegħek ma ridekx tużax. Issa inti poġġi bil-qiegħda dak li għamilt, dak li kellek tagħmel għamiltu. Issa ħanqum jien. U jekk iqumu, imsiken dawk li dewwa. U llum il-mulejja jgħidlek, ibni, binti, itlob għal dewwa tiegħek. Itlob għal dawk li jweġġawk. Tiddefendix lek innifsek kontra l-dewwa tiegħek. Żomm qalbek safja, żomm qalbek pura. Int jiena għedlek għajjimtek biex inti tkun impoġġi miegħi fuq it-tron. Poġġi int, inqum jien. Dik hija l-kelma għalikom poplu tal-mulej. Għalhekk jiena u inti għandna bżonn ngħixu fil-ħajja milija tal-Ispiritu Santu. Amen naħon? Għaw xi ħadd li inti għaddej minn żmien iebes fil-ħajja tiegħek. Għax xi ħadd tagħmel inġustizzja miegħek wara idejk. Għaw xi ħadd? Jista' jkun il-mulej, jista' jkun inti għandek dritt jekk taqbes għalik innifsek għandek raġun. Imma la tgħidlek isma' iqaf. Poġġi. Ħanqum jien għalik. Ħanqum jien għalik. Inti għamel bħal mamel ibni Ġesu. Bħal mamel ibni Stefnu. U tara xi jsir mill-dewwa tiegħek. Faċli? Le. Imtela bl-Ispiritu Santu u ssir possibbli. Għejx fil-milja tal-Ispiritu Santu u ssir possibbli. Amen eżaż aħwa? Meta jiena u inti ngħixu ħajja fil-milja tal-Ispiritu Santu, nġibu glorja lil Alla. Nibnu lill-Knisja, navvanzaw is-saltna u ngħixu ħajja il-ġisem ngħidulu no. Poġġi bil-qiegħda int u tgħid xejn. Ħalli f'idejja jgħid il-mulej. Amen? U forsi xi kultant fil-ħajja tgħaddi minn ħafna provi. Lilek Alla jkun qed jirfinak waqt li l-għadu jkun qed jiġġudikah. Imma jekk inti kun kapaċi ħajkun hemm drabi fejn inti Alla jridek tirrispondi. Sewwa, imma ħajkun hemm drabi fejn jgħidlek poġġi ħalli f'idejja. Int poġġi int inqum jien. Amen aħwa? Ir-rebħ jekk Kristu jqum għalik, ir-rebħa hija garantita. Li aħna rridu nagħmlu, irridu nitolbu u nemmnu biex inkomplu ngħixu fil-ħajja tal-paċenzja għax Alla ma jħallas bil-ġimgħa, imma Alla jħallas. Imma in the meantime inti tixtieqx vendetta, xtieq ħnina u grazzja. Għax jista' jkun li dawk l-istess nies li inti forsi trid tagħmel vendetta minnhom sewwa u forsi l-liġi anke tagħtik id-dritt li tagħmlu. Imma jista' jkun li hemm minnhom li Alla jridhom isalvaw u jrid jifdihom u permezz tat-talb tiegħek Alla jsalvahom. Imma lilek qed jagħtik opportunità biex jkollok promozzjoni u jippromovik. Amen? Mhix dejjem faċli. Imma jekk jiena u inti ngħixu ħajja fil-milja tal-Ispiritu, issir possibbli bil-grazzja tal-mulej. Amen?
Alleluja. Għatu ċabxipa l-mulej. Thank you, Jesus. Għalek importanti li taħfer dejjem. Taħfer dejjem. Grazzi mulej. Baxxu rasna. Kemm minnkom tgħidu li dil-kelma kelli bżonn nismaħħa. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Grazzi mulej. Kaw xi ħadd il-lejla jgħidli pastor, il-lejla nixtieq nagħti ħajti l-Kristu. Nixtieq nibda ħajja ġdida mal-mulej. Hawn xi ħadd il-lejla jgħid din. Hawn xi ħadd il-lejla l-ewwel darba tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għal idejk. Jekk hawn xi ħadd jgħidli pastor, illum dik il-persuna li jrid ipoġġi huwa jien. Jrid impoġġi. Mbagħad inħalli l-Kristu jqum biex jiġġieled għalija kontra l-dewwa tiegħi. Alleluja. Hija ħajja ta' fidi. Għaliex inti ħafna drabi u inti rridu l-affarijiet isiru malajr. Imma l-għandu żminijiet tiegħu. Għalhekk ejn itolbu. Ejn itolbu. Number one, nixtieqek li lejla tuħu opportunità biex lil min weġġak, vendika ruħu minnek, kien inġust miegħek gideb kontra tiegħek. Itlob għalih, jew għalija, jew għalihom. Itlob għalihom issa stess. Għax raġel u mara mimlija bl-Ispiritu Santu. X'tgħidilna Skrittura? Bajnejh fuq Kristu, bajnejh fuq affarijiet tas-sema. Bħarstu fuq lejla affarijiet tas-sema fejn hemm il-mulej. U mux fuq affarijiet tad-dinja. U naf li mhix faċli, b'esperjenza personali se ngħidlek li mhux dejjem faċli. Imma qatt minn ta' tkun diżappuntat, x'Alla jaf kif ħallas u fl-istess ħin jifdi. Mhux biss lilek, imma xi kultant anke jifdi l-edewwa tiegħek. U dak li x'darba kien għadu tiegħek jagħmlu l-ħabib tiegħek jew ħabiba tiegħek. Għaliex jaraw id-dawl tal-ħnina ta' Sidna Ġesu Kristu. Amen. Itlob miegħi issa stess. L-missi qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Grazzi Spiritu Santu. Lejla mulej nixtieq nollilek l-dawk kollha li weġġawni kienu inġusti miegħi, inġusti. Kattiva, gidbu fuqi, noljomlok mulej. U ħanafda lilek. Ħanati di situazzjoni fidejk. Ħanatija fidejk. Għalek mulej qaddis. Bħalma għamilt inti, għad seket qudiem dawk li jakkużawk fals. Biex imbagħad inti ħadd ir-renju minn idejhom. Illum jiena wkoll nażel li mpoġġi bil-qiegħda u ġast inżomm għajnejja fuq hekk għax naf li inti l-aħjar defensu. Inti l-aħjar defensu. U inti ma titlef l-ebda kawża. Ġesu jinnaħfer minn qalbi bil daw kollha li weġġawni kienu ġusti miegħi xerdu gideb fuqi. Aħfrilhom għalej lażhomx dawn il-kont kontra tagħhom. Jafu. Jaf dak il-persuna. Taf dik il-mara li gidbet kontra tiegħi, dak ir-raġel li gideb kontra tiegħi. Dawk li gidbu kontra tiegħi. Jaf, il-mulej jaf bihom kollha. U jarahom fil-periklu tal-abbisti tal-infern li gidbu kontra wieħed minn ulidu, waħda minn ulidu. Jaf bihom. U jitnikket għax ma jixtieqx jara l-abda waħda minnhom, jew wieħed minnhom jintilfu. X-l-eternità minn Kristu mhix ċajta. Abba missier, daw kollha li aħna llum qed nagħmlulek quddiemek, lażhomx il-kont tagħhom kontra tagħhom, aħfrilhom. U għatihom il-grazzja li bħalma Sawlu waqt li
kienet ħaġġar bl-approvazzjoni tiegħu lil Stefnu għaddej tiegħek innoċenti. Mulej, wieħed mill-akbar kriminali li naraw fit-Testament Ġdid. Inti dawwartu għamiltu wieħed mill-akbar apostli tal-istorja. Mulej hemm nies fil-ħajja tagħna li weġġawna, akkużawna, gidbu fuqna, ħamġuna. U hemm li fosthom hemm Sawlu li għandek pjan għal ħajtu jew għal ħajjita. U hekk Ġesu ismek jiġi glorifikat. Hekk qalbek tifraħ. Birika. Birikom ulej. Aħfrilha. X'ma tafx x'inhi tagħmel, ma tafx kienet qed tagħmel, ma jaf x'inhu jagħmel, ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Ma jafux li l-għadu għamijom, ma jafx li l-għadu ket jamieħ, ma jafx li l-għadu qed tamija, qed jamija. Ma jafux. Għalhekk ma jgħaddis bħalma inti ftaħt l-għajnejn ta' Sawlu, iftaħ l-għajnejn ta' dawn nies. Nitolbuk ħnina għalihom għax intu koll ħennejt għalina. U minn qalbna ngħidulek ħasseħħu ssir ir-rida tiegħek fuq ħajthom. Dejjem għall-glorja tiegħek missir. F'isem Ġesu Kristu. Amen. U għal dawk kollha li intom il-lejla tixtieq tagħmel deċiżjoni għal Ġesu, kull m'għandek tgħid minn qalbek jgħid it-talba jgħidlu missier. Grazzi ta' Ġesu. Grazzi li mett għalija fuq is-salib malej. Inti minn flok tajtni dak li ħaqni, ġudizzju, tajtni dak li ma ħaqnix, ħnina u grazzja u salvazzjoni. Nirringrazzjak li ħarest lejja bi ħnina, bajnej ta' ħnina. U ftaħt li għajnejja u salvajtni. Nemmen li Ġesu inti li bentalla l-ħaj u permess tal-mewt u l-qawmin tijak. Jien salvat. Aħsel li bid-dem prezzus tijak u millini ta' kull jum bil-prezenza qaddisa tal-Ispiritu Santu. Għatina qalb għalik mulej. Millum il-qoddim dan nitolbok. Min qalbi f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret. Amen u amen. Halleluja. Għal dawk kollha li intom tissegwu fuq YouTube u Facebook u televizjoni. Il-mulej kompli jżurek ibirkek u jkompli jimlik bl-Ispiritu Qaddis tiegħu. Poġġi bil-qiegħda inti u ħalli l-Ġesu iqum għalik. Halleluja. Narawkom għadha fil-għodu kalajrit u l-ġimgħa d-dieħla l-erba fis-seba' il-paċi magħkom. God bless you. Halleluja. God bless you. Ciao ciao. Ħajja nqumu nfarru l-mulej. Halleluja.